Ta' triplets ta' 8 snin talbet li tieħu lura l-kustodja tagħhom wara li 8 snin ilu tagħthom għall-adozzjoni. It-triplets wara l-adozzjoni spiċċaw f'istitut tal-Ursolini għal 5 snin sħaħ. L-om kellha it-triplets meta kienet għadha xebba ta' 20 sena u minħabba li ma setgħetx trabbihom waħedha tagħthom għall-adozzjoni. Hija talbet li tinstab koppja li setgħet tadottom f'daqqa. Il-ġenituri adottivi iżda wara 3 snin poġġew l-itfal fl-istitut. Il-qorti qalet li dak li għamlu l-ġenituri adottivi huwa kundannabbli. Il-qorti esprimiet il-fema li l-ġenituri spiċċalhom l-entużjażmu biex irabbu fil-waqt li qajmet dubji dwar kemm it-tfal kienu ser jinħarġu mill-istitut kieku l-om naturali ma fetħitx din il-kawża. Il-qorti iżda ma revokatx l-adozzjoni għax il-kunsens tal-om ma kienx wieħed ivvizzjat u bekk il-liġi ma tippermettix revokazzjoni tal-adozzjoni f'dan il-każ. Armla ta' 77 sena resqet protest ġudizzjarju kontra l-Bank of Valletta, l-Awtorità tas-Servizzi Finanzjarji u l-Avukat Ġenerali biex tidlob għad-danni li tilfet mill-investiment tagħha. L-Armla kienet qed tgħix mill-pensjoni tar-Romol u kellha edukazzjoni bażika u ebda għarfien ta' servizzi finanzjarji. Fl-2007 l-Armla biet il-proprjetà li kienet xrat ma' raġel tagħha għal madwar 70,000 euro. U meta marret biex titfal flus f'kont bankarju skont l-anzjana, l-impjegati ġalwa titfal investiment fil-Vilena Fund Sikav li kienet għadha kemm ġiet imwaqfa. L-anzjana qed tallega li l-impjegati bijawla b'mod ħażin dan il-prodott. L-ex-Sindku Nazzjonalista ta' Taslima Niki Dimek appella mis-sentenza li sabitu ħati ta' attentat ta' tixħim u s-sentenzjatu għal sena ħabs. Dimek qal li s-sentenza ma kienx tot għax ma natax skont il-liġi minħabba li s-sentenza ma elenkax ir-raġunijiet għala Dimek instab ħati u ma kwotax il-liġijiet li taħtom Dimek instab ħati.